Saru 6:30 nilqakom għal programmi ieħor mis-sensiela Pjazza għal ġimgħa ġdida. Għadha hija festa pubblika, anki li kieku se nkunu anki aħna magħkom ukoll. Però ovvjament aħna nkomplu bl-impenji tagħna billi ninformawkom u li nkomplu nwaslulkom trasmissjonijiet ta' kwalità. Nitlu minnu fih għad-diskussjoni tal-ġurnata, nibdew billi nitkellmu fis-settur tas-saħħa li huwa importanti ħafna xi darba oħra. Kull wieħed waħda minna se ikollna bżonn il-servizz minn diversi professjonisti f'dan is-settur. U biex iddiskutu dwar dan u diversi temi marbutin ma' settur tas-saħħa għandi miegħi l-Sur Renzo Degabriele li huwa kap eżekuttiv tal-kura primarja. Nsellimlek. Mela, ħanibdew minn hawn. Interessanti, l-bira fil-gazzetta kulħadd ħarġet l-aħbar li mis-sena d-dieħla għandu jitwaqqaf call center bl-iskop li tkun ikkoordinata issa il-ħidma għall-inqas għall-appuntamenti. Spjega li ftit x'inhu l-pjan. Mela, aħna waħda mill-problemi li konna nisimgħu hija li diffiċli fil-fatt li inti forsi taqbad ma' ċentru tas-saħħa. Taf inti kulħadd iċempel għal min l-appuntament għal min forsi li jieħu xi parir mingħand xi professjonist. U jidħlu bejn wieħed u ieħor madwar 1000 telefonata kuljum fit-tmien ċentri tas-saħħa tagħna. U allura ridna nindirizzaw din il-problema ta' dan il-clogging. Niċċentralizzaw jiġifieri. Ekku, niċċentralizzawha biex aħna ikonna tim dedikat ta' nies li jistgħu jagħtu l-pariri neċessarji. Pereżempju, jekk inti tkun taf anke fuq il-ħinijiet tal-ftuħ, tista' wkoll x'servizzi tingħata miċ-ċentru tas-saħħa partikolari tingħata wkoll. Barra minn hekk ovvjament tagħmel l-appuntament li għandek bżonn. Issa aħna għandna ħafna servizzi bl-appuntament, ġifieri kważi kollha. Pereżempju, jekk inti tittieħu xi testijiet tad-demm bl-appuntament. Jekk inti għandek bżonn forsi tagħmel xi riċetti bl-appuntament, jekk inti għandek bżonn forsi ir-riżultati biex inti it-tabib jispjegahomlok bl-appuntament. Għandek l-X-rays, ġifieri l-appuntamenti kollha wieħed ikun jista' jċempel dan in-numru u jsirlu l-appuntament neċessarju. U bekk inti qiegħed ukoll semmejna tiċċentralizza, però fl-istess ħin ukoll qiegħed tifret inti il-load għaliex. Għaliex inti jekk iċċempel in-numru ħajjgħidlek inti tixtieq tagħmel appuntament, allura ħadd tgħaddi għall-call center. Tixtieq xi informazzjoni l-istess għall-call center. Però jekk inti tixtieq imbagħad taqbad ma' ċentru tas-saħħa għaliex inti għandek bżonn forsi tkellem xi professjonist biex jagħtik xi parir, jew għandek bżonn forsi li inti tkellem lil xi ħadd partikolari fuq servizz li jingħata hemmhekk, inti allura ħadd għaddi hemmhekk, allura qed jinqasam. U inti f'ċentru tas-saħħa normalment ħajkollok wieħed fuq it-telefon, mentri fil-call center ħajkun hemm 8 min nies li qegħdin jittekiljaw il-calls li jkunu. Il-call center ħajkun 24 sija jew bil-ħinijiet speċifiċi? Mela, il-call center ħajkun bejn is-7 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija. Però s-sistema qiegħda wkoll maħsuba biex inti mhux jekk foreżempju naf infxiltu forsi ċempilt hemmhekk u ma jirrispondikx, inti ħataqa fuq ċentru tas-saħħa li inti tindika bil-sistema diġitali bħal meta inti ċempel call centers oħrajn jgħidlek pereżempju inti taqbad pereżempju ċentru tas-saħħa ta' ġdid qafas in-numru wieħed pereżempju. Allura inti dejjem hemm dik il-fallback measure biex inti b'xi mod jew ieħor dejjem ħadd tkun moqdi. Ma ninsawx ukoll li il-sistema s-saħħa tkun ukoll li jekk inti anke ċempel iċ-ċentru tas-saħħa mhux biss il-call center, ħadd tidħol fis-sistema, ġifieri għamilna diġà x-xogħlijiet kollha neċessarji bil-fiber optic cable u għandna ċ-ċentri tas-saħħa kollha mqabbdi ma' xulxin, ġifieri inti awtomatikament anke kif ċempel iċ-ċentru tas-saħħa u tinsa ċempel call center, inti ħadd ingħata l-option li inti tara l-indirezzjoni tittieħu skont is-servizz li tixtieq. Ovvjament, irid ikun call center li jiflaħ għal dik il-medja ta' 1000 telefonata kuljum, illi ovvjament fuq dawk l-operaturi li jirċievu sejħiet ikunu jistgħu jaqilbu ma jħallux istennija biex imbagħad ma jkollu tipprovax ta' il-waiting list għall-isptar u mbagħad ikollok waiting list twila għal biex iwieġbu t-telefon. Fil-fatt eżatt kien hemm ħafna xogħol biex naraw ftit ukoll kemm qed jidħlu kuljum telefonati, x'tip ta' telefonati qed ikunu, għall-lim servizzi qed ikunu, biex aħna ovvjament wieħed jkun jista' jagħmel il-kalkoli neċessarji biex inti tibda servizz bil-domanda u anke taħseb għad-domanda dejjem tiżdied fuq is-servizzi tal-kura primarja. U għal meta huwa meħsub li jibda dal-call center? Mela, bejn wieħed u ieħor qed naħsbu li ħajkun għal nofs frar, bħalissa s-sistema ġifieri għamilna l-fiber optic cables mal-ċentri kollha.
Il-biraħ tlula ġew installati wkoll il-telefon, il-PAB access u t-telefon sets neċessari fil-call center. Din għal dan ix-xahar ħankomplu nagħmlu sistema elettronika digitali u l-computers u f'jannar jibda taħriġ għaliex ovvjament irridu nies imħarġa apposta għal dan is-servizz biex imbagħad fi frar aħna nkunu nistgħu nibdew dan is-servizz. Ma dik aħbar pożittiva ħafna, il-call center għal servizz tal-kura primarja. Issa ħaġa importanti wkoll is-sena d-dieħla għandu jinfetaħ iċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalkirkop li għandu jaqdi r-reġjun tal-irħula ħanejdu li tal-rendi mqabba dak il-postijiet u xek. Ekku. Ġifieri eżatt, ħol oħra f'din il-katina fejn qegħdin insaħħu il-kura primarja li hija ovvjament servizz importantissimu u l-backbone li għandha tkun ta' servizzi fil-pajjiż biex taffi minn dak in-nies li għandhom bżonn l-isptar, mhux biex l-isptar ikun għajdil imma biex inti tħalli r-riżorsi sekondarji tal-kura sekondarja fl-isptar Mater Dei għal bżonnijiet li jkun hemm bżonn għal dawk li għandhom bżonn dak it-tip ta' servizz. Kif semmejt inti mela ċentru ieħor tas-saħħa biex jaqdi l-lokalitajiet ta' Żurrieq, Safi, Rendi, Mqabba, Luqa. Qed nitkellmu bejn xi 26,000 ruħ. U dawn in-nies kellhom bżonn imorru l-Furjana għas-servizzi mediċi. Hija distanza tinqalab bil-karozza tal-linja. Ekku, ġifieri Malta fin distanzi mhumiex twal, però nafu t-traffiku, nafu l-problema wkoll ta' tniġis tal-arja, ġifieri. U inti fl-aħħar mill-aħħar trid li inti tinqeda kemm jista' jkun malajr, speċjalment jekk għandek xi emerġenza. Ġifieri mhux forsi maqbud fit-traffiku u għandek ċertu ammont ta' ħin biex tasal ċentru tas-saħħa tal-Furjana. Allura ħanamlu ovvjament ċentru tas-saħħa bħal huma ċentri l-oħrajn ta' dak id-daqs, ġifieri bħal manna Ħal-Qormi, bħal manna Borm, bħal manna Rabat, biex naqdu dawk is-26,000 ruħ, ikunu servizzi ta' tabib, ta' ners, ħajkun hemm il-fizjoterapija, ħajkun hemm il-podiatry, ħajkun hemm well baby clinic, ħajkun hemm is-servizz tat-tilqim, se jkun hemm kliniċi speċjalizzati tad-diabete pereżempju, tal-gynecology. Ċema qabel ma' pajjiżi barranin dan huwa lussu kbir. Ekku, ġifieri meta tqis li qegħdin nitkellmu li bejn Malta u Għawda ġifieri ħajkun hemm 10 ċentri tas-saħħa. Qed nitkellmu ġifieri jekk tagħmlhom division għandek 40,000 bejn wieħed u ieħor għandhom ċentru għal kull 40,000 għandek ċentru tas-saħħa. Ġifieri ovvjament huwa lussu u sa ċertu punt ukoll però ir-riżorsi nutilizzawhom kif suppost ukoll. Ġifieri aħna l-importanti li nagħtu l-kura f'waqta, innaqsu il-nies milli jqogħdu imorru il-Mater Dei għal xejn, nagħmlu kura preventiva, ġifieri hemm anke dawn il-lifestyle clinics qegħdin jinfirxu ma' Malta kollha biex anke nipprevjenu l-mart. U allura il-ċentru tas-saħħa tal-Kirkop jintefa' f'dan il-qafas fejn aħna kien hemm din in-nix partikolari dik li jgħidulhom dawk ta' wara l-mina li speċta kienu daqsxejn iktar il-bot. Allura dik l-erja forsi kien hemm daqsxejn djufija fil-li naslu għal dawn ir-residenti. Dan iċ-ċentru nkun qegħdin nagħmlu pratikament il-katina sħiħa ta' ċentri li jkun hemm bżonn għal lokalitajiet biex ikunu mifruxa sew il-ċentri tas-saħħa. Ma ninsewx ukoll li down the line fi-2020 bejn wieħed u ieħor hemm iċ-ċentru kbir mbagħad reġjonali ta' Raħal Ġdid li ħajkun qisu sptar żgħir biex jaqdi l-lokalità tas-Sawt kollha banka servizzi iktar speċjalizzati, b'ultrasounds u echocardiograms, ġifieri dejjem qegħdin nitfgħu ċertu servizzi li ġieli jinstabu anka fl-isptarijiet ġol kura primarja. Ħalli aħna nkunu aktar qrib il-komunità u nistgħu naqdu aħjar. U dal-ċentru ta' Ħalkirkop għal meta huwa maħsub li jinfetaħ? Mela, bħal dażmin sena nkunu qegħdin noperaw minn dan il-post, ġifieri ieħor sena, ġifieri hemm il-proċess ukoll ta' tenders li diġà ħarġu, ġifieri ħarġu dawn diġà. Issa nistennew ukoll iż-żmien ta' appelli u forsi ġifieri l-proċess normali tagħhom irid jgħaddi. Imma jekk kollox imur ħarir, ġifieri aħna għandna qegħdin il-pjan tagħna huwa li bħal żmien sena nkunu qegħdin noperaw minn dan iċ-ċentru. Mela, għandna wkoll darba titkellmu fuq ċentri tas-saħħa hemm ukoll is-sistema tal-X-rays diġitali sa li qegħdin jitqasmu maċ-ċentri. Tispjega ftit fuq dan. Ekku. Fil-fatt dawn huma kollha bħalma semmejna servizzi oħrajn li qegħdin nġibu fiċ-ċentri tas-saħħa. L-X-ray diġitali x'inhu huma qabel kienet għal minu jaf tradizzjonalment tieħu X-ray u kont ituk ir-ritratt il-film tajjeb.
U inti dak il-film ovvjament ħatara inti u ta' madwarek biss m'għandekx mezz biex inti taddih lil ħaddieħor. Meta aħna qlibna il-5 ċentri li għandhom l-X-rays li huma l-Furjana, l-Mosta, Raħal Ġdid, l-Gżira u ħal-Qormi li biex ngħidu kollox ukoll il-Furjana u Raħal Ġdid magni li xtraw totalment ġodda li qed nitkellmu $500,000 investiment ta' $500,000. Inti dak il-ħin stess dak ir-ritratt u meħud digitali u taraħ il-pjattaforma kollha li tissejjaħ il-PACS. Ġifieri l-IT network kollha tal-sistema tas-saħħa tal-Gvern dak l-X-ray jista' taraħ dak il-ħin stess minn kull IT minn kull point li hemm fil-sistema tas-saħħa tal-IT tal-Gvern. Xi fisser li allura konsulent l-isptar ikun jista' jara dak il-ħin stess li qiegħed il-Mater Dei biex jekk hemm bżonn xi kura akuta ħajaraħ dak il-ħin u ħajati il-parir neċessarju ħalli f'temp reali. Mhux inti tmur minn hemm ċentru tas-saħħa bl-X-ray, eżatt, mort l-emerġenza biex jaraħ xi ħadd hemmhekk. U mbagħad forsi jiġi l-konsulent minn x'imkien biex jaraħ. Dan il-film jista' jintilef, jista' ġifieri għandek ħafna telf ta' ħin, riskju li jintilfu X-rays, trid terġa' tissoġġetta l-pazjent għall-aktar raġġi li mhumiex tajba. Menti dan qed nitkellmu issa immedjatament għandek l-X-ray qed jaraħ konsulent minn band oħra u nagħmlu anke l-ġibs ukoll qegħdin f'dawn iċ-ċentri meta jkollok ksur żgħir nagħmlu anke l-ġibs. Ġifieri mhux l-istess ħaġa, mhux qed tmur l-emerġenza biex jagħmlulek il-ġibs. Fuq telegrafikament għaliex il-ħin qiegħed jafas fuq il-kura tal-mediċina sportiva li wkoll daħlet bħala servizz ukoll issa minn tal-Gvern. Ġifieri aħna wkoll kellna għandna pjan li qegħdin indaħlu kliniċi speċjalizzati wkoll fiċ-ċentri tas-saħħa, għandna l-fibromyalgia pereżempju klinik, però nsemmu li qed issemmi inti tal-sports medicine għandna żewġ ċentri tas-saħħa ħal-Qormi u Birkirkara li qegħdin jkun hemm konsulent tal-sports medicine għall-sports injuries u għal problemi relatati ma' dan il-qasam fejn il-konsulent jarak fl-qottoq tmur l-outpatients il-Mater Dei, jarak hemmhekk jista' jordnalek xi testijiet minn hemmhekk, jista' jtik il-dijanjosi għadna kif ukoll saħħaħna il-ċentru ta' fiżjoterapija pereżempju ta' Birkirkara wkoll b'iktar apparat biex inti tista' ovvjament tiddili ma' dawn il-każijiet, allura inti qiegħed tinqed aktar viċin il-lokalità tiegħek b'servizzi li anka kont issibhom qabel il-Mater Dei. Renzo Degabriele, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, interessanti, għaddejja rivoluzzjoni oħra fis-settur tas-saħħa u l-pubbliku Malti nemmen li japprezzaw wkoll l-isforzi kollha li din isiru għaliex fuq kollox il-kura mingħajrha ma tagħmel xejn. Mela, ibqa' magħna ftit sekondi oħra se niltaqgħu mal-premju mal-ħaddiem tas-sena kif ukoll mat-tim tas-sena li huma żewġ diviżjonijiet importanti mill-Forzi Armati ta' Malta. Bqgħu magħna.